It-tħassib il qam fl-aħħar jiem dwar binja li deret qed isserraħ fuq set bricks fl-imsida wassal biex perit tagħmel aċċess fil-post u żgura li strutturalment hi b'saħħitha. Fil-fatt jirriżulta li meta nbniet il-binja snin ilu, il-kostruzzjoni saret taħt is-supervizjoni ta' perit kwalifikat u li kien l-istess perit li issa ċertifika mill-ġdid li m'hemm l-ebda periklu għall-istruttura. Il-kontroversja nqalet wara li sid bi Sweden il-binja twaqqa. Bil-konsegwenza li nkixfet struttura temporanja bil-bricks li tat l-impressjoni li l-binja kollha kienet qed isserraħ biss fuq dawn il-bricks. Madankollu jirriżulta li dan il-bricks tpoġġa hemm biss biex fuqu iserraħ l-scaffolding waqt li kienet jingħata l-konkos f'fażi ta' kostruzzjoni ma li tlesta dan il-proċess, il-bricks ma setax jitneħħa immedjatament għax ma kienx hemm aċċess għalih. Dan il-bricks issa tneħħa. Il-fatti li parti mill-binja tidher sospiża fl-ajru mingħajr appoġġ taħta hija għar-raġuni li nbniet b'mod simili għal kif jinbnew il-galleriji li ma jkollhomx sapport tagħhom iżda xorta waħda jkunu strutturalment b'saħħithom.